Minn produzzjoni teatrali għal udjenzi żgħażagħ, artisti internazzjonali u avvenimenti ta' sfin għal opera gala. Dan huwa dak li qed tippreżenta l-Orkestra Filarmonika ta' Malta permezz tal-Malta Summer Festival. Dan il-festival se jkun qed isir madwar Malta u Għawdex u l-Forti Santirmu se jkun qed iservi bħala l-post prinċipali għall-attivitajiet. Mela, bażikament hemm żewġ kunċerti mill-Orkestra Filarmonika ta' Malta, hemm kunċert mill-Youth Orchestra kif ukoll hemm kunċert mill-Orkestra Spanjola li dawn il-kunċerti kollha ħajsiru hawnhekk. U bagħad hemm kunċerti oħra ta' natura iżgħar, chamber concerts, wieħed minnhom ħajsir Għawdex kif ukoll postijiet oħrajn, u mbagħad għandna kunċerti li ħajkunu bbażati fuq mod edukattiv biex aħna b'mod divertenti nagħmlu tfal japprezzaw iżjed u jifhmu iżjed xemm wara l-opera. It-tnejn filgħodu Net News tkellem ma' Maestro Sigmund Mifsud illi spjegalna ser ikun qed isir f'dan is-Summer Festival. Dan huwa festival li ħajkun produzzjoni tal-Orkestra Filarmonika ta' Malta li tajjeb li ngħidu li l-ewwel darba l-orkestra tkun qed tipproduċi festival fejn fiha tajna l-prijorità li nlaqgħu nżewġu t-talent lokali ma' dak barrani. Ġifieri f'kull kunċert ħajkun hemm kantanti għax tajjeb li ngħidu l-festival ħajdur kollu mal-opera, kantanti li ovvjament huma rinomati fil-kamp internazzjonali li ħajjaqsmu l-istage ma' kantanti lokali. Kif ukoll ħajkun hemm l-Youth Orchestra li l-istess ħajjiġu mużiċisti minn barra ħajnaqdu mal-orkestra tagħna, kif ukoll solisti għax ħajkun hemm ċertu chamber concerts, solisti ta' pereżempju mill-Berlin Phil li ħajnaqdu ma' mużiċisti minn tagħna. U għalhekk dan il-mod ħankunu qed nagħtu opportunità biex it-talent lokali mhux biss qed intu pjattaforma importanti, però qed nagħtuhom l-opportunità wkoll li jħolqu ċertu networking tagħhom ukoll biex għada pitada jkun hemm il-possibilità wkoll li jaħdmu barra minn Malta. Huwa spjegalna li dan il-festival ser ikun immirat lejn kulħadd fejn fost l-oħrajn ser ikun hemm avvenimenti immirati anke lejn it-tfal. Daw kollha li jixtiequ jattendu għal wieħed minn dawn l-avvenimenti jistgħu jixtru il-biljetti online.